F'20 skola primarja bdew jitqasmu t-tablets. Dan bħala parti mill-proġett pilota li permezz tiegħu se tkun qed tintgħażel it-tablet ideali għall-iskejjel. Dan il-proġett pilota qed isir kemm fi-skejl tal-Gvern, tal-Knisja u indipendenti. It-tnejn filgħodu l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo żar l-iskola primarja tal-Imsida li hija waħda mill-iskejjel li qiegħda tipparteċipa. Hawn intqal kif matul dan is-sajf ma' 32 għalliem u 21 Learning Support Assistant ingħataw taħriġ dwar kif għandhom jużaw dawn it-tablets. Taħriġ li għall-għalliema kien utli ferm, kif spjegat ma' One News l-għalliema Melanie Darmanin. Darmanin qed tagħmel dottorat dwar l-impatt li għandha t-teknoloġija fuq il-kitba u l-qari tat-tfal. Fejn aħna bħala għalliema ingħatajna t-taħriġ kollu possibbli li kellna bżonn, kellna ċans tru il-sajf kollu bażikament biex ikunu nistgħu nippreparaw il-materjal, ħalli issa kif tħallna f'Settembru għal sena skolastika ġdida stajna faċilment naddattaw dak li tallimna fl-in-service fil-kuntest tal-klassi. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li floti ta' dawn it-tablets it-taħriġ lill-għalliema kien kruċjali, dan għax it-taħriġ jagħmel din l-inizjattiva suċċess. Fil-passat l-għalliema kienu ffaċċjati bl-interactive whiteboards li ftit li xejn kellhom taħriġ ta' kif jiffunzjona. Irridu nkunu ċerti li l-għalliema li ma jkollhomx esperjenza tal-użu f'din it-teknoloġija isiru familjari ma' din it-teknoloġija u mbagħad jużawha bl-aħjar mod meta jiġri hekk ifisser li t-tfal mbagħad se jieħdu l-aħjar minnha wkoll. Tkellimna wkoll ma' tfal li deru entużjasti li issa qegħdin jagħmlu iktar użu mit-teknoloġija. Netanmu kif nagħmlu sentenzi u netanmu kif nużaw. Għadna niktbu. Ħadna pjaċir ħafna. It-tieni fażi ta' dan il-proġett pilota se tkompli f'Marzu li ġej, fejn f'dan il-perjodu se tintgħażel it-tablet li se jibdew jużaw it-tfal kif ukoll jitkompla t-taħriġ tal-għalliema. Eventwalment it-tablets jitqasmu lit-tfal kollha tar-raba' sena tal-primarja f'Ottubru 2016.